Il-weekend li ġej huwa weekend sabiħ ħafna fil-liturġija tal-Knisja. Il-15 il-ħadd matul is-sena dedikat f'din is-sena lil parabola li Ġesu jagħmel li aħna nafuha bħala l-parabola tas-Sammaritan it-tajjeb. Għarif tal-liġi jistaqsi lil Ġesu min hu l-proxmu tiegħu. U Ġesu jirrakkonta l-istorja ta' raġel li fit-triq lejn Ġeriko minn Ġerusalem jaqa' vittma tal-ħallelin li ħalluh eri u kważi nofsu mejjed. Jgħaddu żewġ qassisin idawru wiċċhom lem ma jagħtux kasu, mbagħad jgħaddi Samaritan jara lil dan ir-raġel għalon it-triq kważi se jmut, jieħu ħsiebu. Ipoġġih anke fl-Uganda spejjeż tiegħu u l-sit jgħidlu meta neġa' lura inħallsek dak li hemm bżonn. U Ġesu jgħidlu min kien il-proxmu ta' dan ir-raġel. L-għarif tal-liġi jirrispondi min għenu. U Ġesu jgħidlu int mur u għamel l-istess. Il-proxmu huwa dak li jersaq lejn min qed jara li għandu bżonn għajnuna u jagħtijielu. Dawk iż-żewġ qassisin raw il-dak ir-raġel mitlu għalhom it-triq, rawh imma baqgħu sejrin. Ma sarux proxmu. Għax il-proxmu ġejja wkoll mill-kelma Taljana prossimo li tkun qrib. Li tkun proxmu tfisser li tkun qrib ta' dak li jkun. Dan il-weekend ta' min nistaqsu nafusna aħna qrib ta' xulxin. Ħafna minn nies insejħulhom qraba, imma kemm hemm anzjani abbandonati fir-residenzi tagħhom. Kemm fid-djar tagħhom kważi msakrin ġewwa, kemm fid-djar tal-anzjani ħadd ma jmur jarhom. Kemm aħna verament qraba. Kultant nissejħu qraba għal l-okkażjoni ta' xi funeral. Tajjeb li nkunu qraba anki matul il-ħajja ta' dak li jkun. Qraba u ħbieb. Dawn iż-żewġ kelmiet fil-lingwa tagħna għandhom eruq ta' sew sbieħ li tkun qarib xi ħadd u li tħobbu, qarib u ħabib. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna meta nisemgħu qraba u ħbieb ma jkunx biss f'xi funeral jew fuq xi santa ta' xi mejjed, imma matul ħajjitna u waqt li l-qraba u l-ħbieb tagħna għadhom ħajjin.